Il-Partit Nazzjonalista se jkun viċin Lawċin, se jżur kull lokalità f'Għawdex u jiltaqa' man-nies u jisma' l-ħtiġijiet tagħhom. Għal dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien qed jindirizza l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista f'Għawdex. Jiġi l-Partit Nazzjonalista Għawdex lokalità mix-xahar id-dieħel sal-elezzjoni tas-sena id-dieħla u naraw l-irħula kollha wieħed x'inhuma l-ħtiġijiet tagħkom. U jekk jitkellmu il-kunsilli lokali tagħkom tajjeb u jekk ma jitkellimx il-kunsill lokali tagħkom jitkellem il-Partit Nazzjonalista għalikom. Hekk ħanibdew naħdmu ġewwa Għawdex, hekk ħanibdew infasslu il-futur ta' Malta u ta' Għawdex verament flimkien. Brabta ma' dak li qalu l-kelliema li sostnew li Għawdex għandu jitqies bħala reġjun, Adrian Delija talab lil Chris Said biex fil-kariga tiegħu bħala kelliem għal riforma kostituzzjonali ifassal il-proposti tal-oppożizzjoni għal dan, proposti li jekk ma jintlaqgħux mill-Gvern ikunu preżentati fil-Parlament. Ibda minn għada stess biex taħdem fuq proposti li nippreżentawhom lill-Gvern u jekk il-Gvern ma jippreżentahomx u nippreżentawhom aħna fil-Parlament għan-nom tal-Lawċin kollha. Hekk ħajimxi il-Partit Nazzjonalista ġewwa Għawdex, dik id-dinjità, dak ir-rispett dovut. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar id-deċiżjoni tal-qorti li qalet li l-kawża li fetaħ sabiex l-isptarijiet pubbliċi jittieħdu lura mill-poplu għandha titkompla għaliex hija ta' importanza kbira. Adrian Delija qal li fil-qorti l-Gvern kellu numru ta' avukati biex jiddefendu din l-oxxenità. Tużana kien hemm jipprovaw jiddefendu oxxenità fejn f'sena waħda biss serqulkom 50 miljun euro f'toqba imħafra li laqqas biss ħalsu għaliha. Dak l-investiment illi l-Gvern ried fis-saħħa għal Għawdex, dik id-dinjità illi rid jagħti lill-Lawċin. Imma maħniex ħanoqogħdu sakemm mill-qorti inġibu lura dak li hu tagħna u dak li hu tagħkom bidritt. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista indirizza numru ta' punti ta' tħassib tal-Lawċin fosthom dik ta' trasport bejn Malta u Għawdex. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jisħaq li għadda żmien tal-istudji u li wasal iż-żmien għal soluzzjonijiet immedjati. Daqshekk kliem issa, daqshekk paroli, daqshekk studji, daqshekk rapporti, irridu nibdew nagħtu soluzzjonijiet minn issa. Soluzzjonijiet immedjati, soluzzjonijiet medium term u soluzzjonijiet fit-tul. Wara li l-Gvernijiet Nazzjonalisti investew fl-infrastruttura f'Għawdex, il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li issa wasal iż-żmien li nibdew ninvestu fl-Lawċin. Primarjament billi nkunu ambizzjużi dwar il-pjan ta' kif se noħolqu xogħlijiet għaż-żgħażagħ Għawċin f'Għawdex, foqsma bħal dak tal-informatika li joffri ħafna flessibilità. Il-laqa tal-kap mal-attivisti f'Għawdex kellha introduzzjoni mill-President tal-Kunsill Ġenerali Kristi De Bono u kienet ikkoordinata mill-Koordinatriċi tal-Kunsill Ġenerali Amanda Bela.